It-tlieta filgħaxija d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi ma kienx preżenti fil-Parlament għad-diskors tal-Prim Ministru dwar il-budget u minflok imma laqda Repubblika fil-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja jitkellem kontra s-sistema ta' Malta fil-ħatriet tal-ġudikanti. Il-liġi ġdida dwar il-ħatriet tal-ġudikanti tgħid li l-President tar-Repubblika se jkollu l-poter li jażelu il-membri fil-ġudikatura biex bekk jitneħħa kull intervent politiku. Fil-fatt fil-ħatra tal-ġudikatura, il-President ser ikun qed jażel minn 3 membri nominati mill-Kumitat għal ħatriet tal-Ġudikatura wara sejħa pubblika. Din ir-riforma ntlaqet ukoll mill-Kummissjoni Venezja. Di ma kienitx l-ewwel darba li d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi u laqta Repubblika ħaduha kontra Malta. L-avukat Azzopardi fost oħrajn pruvaw jitfew għal omor ħabs lill-Prim Ministru Roberta Bela, lill-Brigadier tal-Forzi Armati ta' Malta u diversi sultati tal-Petrol Boat P-52 fuq allegazzjoni ta' qtil tal-immigranti. Inkjesta maġisterjali kienet ġabet fix-xejn l-allegazzjonijiet ta' qtil volontarju tal-immigranti.